said, remember what you said that made my heart melt. For a second I thought I must be the real deal, but I was wrong. How was I wrong? You took too long. Now you're trying to make me forgive you, but I can't forget what I know is true. What I know is true. Boy, I ain't no fool. I know the truth. Hear me with those words that don't mean nothing. Dinja rockna li nkun ili nistenna jena u kuljun hu pjeċir bija xina l-mużika taġobni ħafna. Kif insomma, t-telefetturi ta' naraw last Monday mandi l-ebda tal-lent fejt tħol kant jow laqqas humming u l-lum il-ġurnata forsi jena ġon għamlu l-lobam jgħak fejn niprofaw naqtaw il-diski ta' xulxin, niprofaw il-daħ uftit nistit tal-lent bija. Imma apparti minnek xona l-għalet nirgrazzjak tal-li. Għawek maħna u nawgur għalek għal-mugġin San Kontes. Dini għal-għal darba tijak. Ejwi, għal darba. Esperienza sabiħa ħafna li wasalt saw vera eċitata, san nisperaw li kollox imur sew. Inti għandek biex 16 sena. Ejwi, u għappajt il-kant, inti għed t-studja palissa għal-qalam il-welker. Eżat, għedda studenta l-MKAS, ġifiri xoħol studenta bazzikament palissa. U xed t-studja l-MKAS, ma' għem il-first of at night? Nistudja dwar grooming u għek, nishtiq nilħa groomer, nistudja dwar farm animals, kollox. Tħob ħafna l-animali, maġina mela, xie tħob liktar pala l-animali. Klip, klip. Għandek xie kelfi u? Le, maħġib German Shepherd, da. Dak liktar għal-qalbek, imma għal bull klip kolla, ġvera, maġġa fekassi l-animali. Kolla u kol. Xoħla, il-diska tijak, vera diska sabiħa taġobni immens. Kitiba muxu, ġvera u sirin inselmu l-om it-nejli u ma minna wek. Kem edha l-qalbek, u xe tfisser għalik diska? Crazy Games. Eżat. Dik, ktibni għadwar Facebook, kif eżempju t-fajla t-ċetja ma person oħra u ek. Insomma, diska vera l-qalbi, kiku mux għad-diska ma wasal sawnek, ġifiri diska li ħatibqa memorabli ħafna lija u naħseb liktar diska li ħatkun tfisser għalija u għal-familti, ovvjament, għax waslet nisawnek. Sissa fil-karra tijak diġa kellek ħafna achievements zbiħ, ħafna ħafna l-Italja, ġveħi din l-iktar. Fis-sena 2013 kont mort fuq il-programm Jokanto, konna jenu ħabibti, u kompetejna fuq Jokanto sesu. Kienet esperienza sabiħa u koll u domna ħafna biex wasalna semmek, għamil xier auditions u l-fat li wasal f'dak il-programm kienet esperienza għal-bliħax. Kodna raħħom et ikon zaħira un bat intqajt ma' diversi nis ġodda għamil ħafna ħbib u tal-limt iktar fil-kant, imma turajt iktar fil-kant. U pala stil ta' mużika tijak, hija din jew hija xi ħaġa differenti li qed tagħmel għall-ewwel darba? Le, jina rrit nidħol għal-Eurovision b'diska li naf li ħad toġob lili. Ġifieri mhux diska li rrida li toġob il-pop, imma rrit li nidħol konfidenti bija nifsi ġifieri rrit nidħol diska bil-beat. Fil-fatt kienet il-mistoqsija li misti, kemm hija importanti li d-diska toġob il-poplu u toġob lilek. X'inhi l-iktar importanti? It-tnejn waħda flok l-oħra? Biex inkun onest qabel ma dħalt, tipo bdejt nibża nidħol dat tip ta' stil R&B għax mhux kulħadd jista' jirrifletti fuq. Et jekk ħan idħol bliska l-Eurovision ħan idħol għalija, mhux tipo għall-poplu, l-poplu importanti ħafna għax 100% tal voting, imma rrid nidħol kontenta u naxxi li nasal ġifieri naħseb. Meta fajt l-application kont. Eżatt, kont vera ċitata fil-fatt. U kont ħsib li ħad intażel mal-finalisti tal-Multivision Song Contest? Meta ħabbru 16 kont fil-kamra tiegħi, ma mettela tela mhux ħan rahom, mettela għax għandi feeling li mux ħana għaddi u għeg, u marix li nozni għazin, ma kienet ġa esperienza li wasalt sa' 60. Umbat, nisbaħħom jgħajtu mlikċina uħriġ barra, s-sirt nafli għardejt u. U għajafta kienu. Eżat, u kħabbi di bat li proset, umbat bdejt nifraħ maħħom. Min kien l-ewwel persuna li għattela li għaddejt li battela messiġ biex tifraħ maħħa? Batu li ħafna f'daq, amma persuna li kien għaddejt, dak il-ħin l-arrus tiegħi u bdejt jifraħ miegħi u għek, ġifieri naħseb u kien l-ewwel wieħed li għalli proset. Kemm importanti meta tkun f'din l-industrija f'din il-karriera tiegħek ta' kant fejn titiltaqa' ma' ħafna nies, kollok tirrexta u koll on stage ġifieri meta tagħti performance. Li kollok is-support mill-nies bħal boyfriend tiegħek pereżempju? Importanti ħafna x'tipo inti taħsibek li ħadd għaddi minn dil-esperjenza waħdek meta fil-verità li ħajkollok ħafna min jissupport jekk hemm familti, kemm sħabi, kemm kulħadd li jixxerja lek id-diska fuq Facebook u juri interess, ġifieri naħseb il-poplu l-familjari u hekk jgħinuk ħafna, anke biex tirrilassa u hekk u ma tkunx daqshekk
qed tibżgħu eċitata, ġifieri naħseb importanti ħafna. Kieku kelli ngħidlek li tista' tagħżel biex tagħmel diska duet ma' min trid fid-dinja b'mod internazzjonali l-ewwel ħan saqsik, lil min tagħżel? Il-sija. Il-sija għalfej. Għax number one fan tagħha, inħobba mill-bidu. U għal-volja ma turi xwiċċa, ma xorta, vera nħobb ħafna l-mużika tagħha, tikteb lirika vera sabiħa u nħobba ħafna l-ika kantanta li fissata fuqha ġifieri. U kieku kellek tagħżel xi ħadd mill-finalisti l-oħra tal-Mod Virgin Song Contest biex tagħmel duet miegħu jew magħha lil min tagħżel? Ma' Franklin. Franklin jażluh ħafna, jħobuh il-Franklin. Tal-ġen Franklin. He's a very nice guy, ma' nawek kinselmu il-Franklin u għurawlu u kol. Xoħna, aħna sa ħanaddu għal din l-logħba speċjali tiegħi u tiegħek fejn jiena żgur ħanitlef minn ta' xejn. Imma jiena għamilt ħaġa llum, jiena għalt li għal dawk li ma rawni xitni li għadda, bażikament li qed nagħmlu qed nażlu tliet kanzunetti kull wieħed. Jiena nażilt tliet kanzunetti u ktibtom hawnhekk u xogħol għamlet l-istess ħaġa. U ħan nipprovaw ngħid jiena nipprova insomma xogħol nagħmel dubbji ta' xejn taf tiħħamja. Jiena nipprova niħħamja din id-diska u xogħol titnażel id-diska tiegħi u jiena rid nagħżel id-diska tagħha. Ħanibdew bl-ewwel waħda u ħonorilkom hawnhekk biex titala' għajnejk l-ewwel. Tittatti għajnejk xogħol inti? Għanuri telespetatu t-ċiti għax, eh? Le. Tijaj, l-għal wahda għamilt ħagġa biex tkun ħafifa, biex forsi. Biex forsi jirna xi li għawek għandi li Stephen li għal floor manager tagħna, da Stephen nsemmu ħafna ħna xi darba nixtieq nġibu għawek fil-programm għana biex taraw ftit ġifieri. Sanneħ jgħid idejja. Imma Stephen qal li ma konx tajjeb xejn li tnejn li għadda, allura jiena approvajt nagħmel waħda faċli. Mela, jekk ma taqtax di, vera nista' naqta' qalbi mill-karriera tiegħi ta' Hammer. Mela, tlaqna, all right? Ejwa, ħana ra. Konċentra. Qed titħu għax ma tafx jew għax vera ħafifa. Nam. Happy birthday to you. Yes! U hemmhekk taraw kif jiena rnexxi li mill-ewwel navvanza għall-quċċata ta' din il-kompetizzjoni tant importanti segwit b'mod internazzjonali ġejda. Mela, issa l-diska tiegħek min ħana l-għajnejja, tibżax u inti li wet mill-kameras issa jagħmlek is-sinjal u max bajnejja magħluqa ma tnara xejn. Biex narikom. Alright, meta tgħidli niftaħ għajnejja. U widni hija. Tista' tiftaħ. Nista' niftaħ. Tlaqna. Qed titħaq, tieni xar, sejja, tisma'. Ejja, żden. Nafa. Ma jsirx isimha. Nafa! Idol artist, minu. Justin Bieber. Yes, u l-bix Justin Bieber vera joġob li li. Un popolare, għafna balla, sorry. Iva, bravo. Sorry, yes, alright. Eja, 1-1, tajjeb, mela. Mittini diska tiegħi, Justin Bieber vera artist li meta ngħidulhom min nisit qubija, ma nafx għalfej. Jogħġbok. Ma vera jogħġobni, ġbik kif imur nara kunċert tiegħu, imur narah, mela. Għala għajnejk jekk jogħġbok. U issa ħanuri t-tieni waħda. Tiġi tiegħek. Don't worry. Alright, Amanda, thank you. Mela, alright, se tiftaħ għajnejk. Alright. Sabi jekk jkun tinħallik hekk u tagħmel hekk il-parta ħalsija. Eżatt, ħalsija. Mela, tlaqna. Ħafifa u kolli. Wajt li. Again. Għed nisib ton, għed għaw ton skola l-istesti, ton xit ħabija. Mela, għara. Mela. Mela. Go. Ok. Thank you. Mamma mia ba. Yes. Ma di li jitqubija mill-ewwel ma niflaħiex estra, man vera rrid nipprattika ftit. Ejja, tu għal m'hemmx tagħmel ħala għajnejja. Ħaseb wara t-tielet waħda li rrid nagħmel mela kemm ħadd titħaq bija. Alright. Ejwa. Tlaqna. Dinqa moderna, noqgħod ilha naħseb ma nafx. Proset. Biex żgur naqgħod. Rock my baby.
Rosie. Yes! U hemmhekk applaws kbir għalija, grazzi li nsabċejt li intom id-djar tagħkom bħal issa tinsabu fejn ħalli ħafna. U grazzi lil Joe għandek ċaċċib għal-ħalli, grazzi Paul. Grazzi, grazzi. All right, illami, ma jtnu pjaċir. Mela, it-tielet waħda u l-aħħar waħda tiegħi ħanna naraw jekk innexxilek x'għal għajnejk. Ejma. Insomma, nista' nirilkom kollha. Din hija diska li naf żgur li tinżel għasel mal-Maltin u għawċin tal-espettaturi tagħna. Bil-Malti ġifieri. Daqstant il-lami tajtek ħint kemm jiġu ċ. Forsi ta' lu problema, problema. Grazzi tal-fiduċa ngħid fija meta għaddina fil-kumment. Mela tlaqna. Sakemm naqbad l-ewwel biċċa ta'. Mela. Mux ta' tażel li għal-djuet ġifieri għal-mod li f'ġinson kont jistgħu. Back up dancer. Allin, għażej, insomma, għadek ma rajtx spinti għax għal mill-. Ewa, Steve, għamil għana għana għanti. Le, t-ċiti għax, ta' t-tippu, ta' għax, ta' għax, ta' għax, lej, Steve. X-tit xabija, kemmi ta' ċe. Vera, ma' nafx. Għan prova nikant, nikant ta' xamrajt li. Plase? Xemx. Ej, għarajt, mux għanti, lek, di, intu, jela, jow, le, ma' nafx. Għan, dok, sejrin, ek. Daqsek, daqsek, għawek sarilna l-ħin u fuq nota tant pozittiva għawek jiena ħajkolli niqaf u nir-ingrazzja għalli kon sports għafna minn komplejt me. Qabel ma nagħla, nixtieq li inti tħares lejn il-kamera, ta' għoddimek għawek u taddi messaġġ lill-telespettaturi li tirawna bħalissa l-jum propriment ħajkunu l-ġurija ta' din il-kontest fidejn. Mela, jiena rixtieq ngħidilkom li minn naħa tiegħi ħa ngawdi dawk it-tlet minuti fuq il-palk, issa fidejkom il-mintażlu, għamlu deċiżjoni tajba ħafna u nispera li teħdu kostaraw ix-show tagħna. Grazzi ħafna xogħna, grazzi tal-li kont hawnhekk magħna u skużani tat-terturi li għaddej. Grazzi lilkom it-telespettaturi b'qa' magħna ħanaddu għall-pawża, sira wara ħajkunu ma' Davina li ħatuna tirreprezenta l-appoġġ. Ibqgħu magħna.